It-twaqqif tal-font tal-lif tal-maternità se jagħmel lil pajjiżna l-aqwa fl-Ewropa, għal dan il-Prim-Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio. Dan huwa li jagħmel l-Ewropej. Dan huwa li jagħmlek mill-ġdid l-aqwa fl-Ewropa. Għax dawn huma ideat uħud minnhom, mhux uħud minnhom, dan huma ideat li ftit pajjiżi ta' qegħdin jiġu implementati. Il-Prim Ministru stqar li s-sissa min iħaddem kien jikkonsidra sew l-ispejjeż relatati mal-lif tal-maternità f'każ li mara tkun impjegata, issa l-ispiża se tkun mifruxa. Allura inti meta mort għall-intervju, mi qed jimpjegak mhux qed jagħti, mhux ħajbqa' jagħti iktar importanza għal fatt jekk intix raġel jew mara fuq kwistjonijiet ta' spiża tal-lif tal-maternità. Dan huwa xi jfisser li tkun femminista. Dan huwa xi jfisser li tdaħħal l-ugwaljanza. Il-Prim Ministru tkellem dwar is-settur turistiku. Sat-tieni kwarta din is-sena f'pajjiżna waslu aktar minn 200,000 passiġġier. Il-Prim Ministru qal il-prodott turistiku jrid ikompli jissaħħaħ bl-infrastruttura. Il-prodott tagħna rridu nolloh bl-infrastruttura. It-toroq li nagħmlu, bid-distribution networks li konna, dawn l-affarijiet kollha li jvolvu aktar deċiżjonijiet. Jinvolvu deċiżjonijiet b'saħħithom li rridu nieħdu bħal deċiżjonijiet li għamilna dwar it-triq il-ġdida li ħajkonna deċimterju tal-Addolorata. Ħatkun naħseb jien waħda mill-aħjar proġetti ta' infrastruttura l-qatra dal-pajjiż. Li minn raħ jgħidlek dawn affarijiet li konna mdorjien narawhom biżbara minn Malta. Tkellem ukoll dwar statistika riċenti li turi kif il-qatt f'pajjiżna naqas drastikament, qal li hu riżultat tad-deċiżjonijiet li ħall-gvern biex jissaħħaħ in-negozju jkun attirat iżjed investiment. Il-ġlieda tal-gvern kontra l-prekarjat se tibqa' għaddejja.